konferma li Malta se toħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv qabel il-waqt. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u dak għall-Finanzi Clyde Caruana b'reazzjoni għaċ-ċertifikat qawwi li ngħata li tmexxija ekonomika ta' pajjiżna mill-Kummissjoni Ewropea. Il-Ministru Caruana qal li dan ikompli qed iserħan il-moħħ lill-poplu Malti wawċi li dak imwiet mill-manifest elettorali Int Malta se jitwettaq. Tenna li b'mod indirett il-Kummissjoni Ewropea qed tgħid li pajjiżna se joħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv. Fisser kif din l-aħbar ta' importanza kbira għax minflok f'4 snin Malta se jirnexxilha toħroġ minn din il-proċedura fi żmien sentejn, filwaqt li s-sena d-dieħla nofs il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea se jkunu taħt din l-istess proċedura. Ifisser ħaġa waħda biss, illi wieħed jistenna allura il l-Kummissjoni Ewropea bdiet tantiċipa id-deċiżjoni li se tkun qed tieħu fil-ġimgħat li ġejjin u din hija proprju l-aħbar li toħroġ b'mod indirett minn dan ir-rapport tal-lum illi pajjiżna se jkun qed joħroġ mill-excessive deficit procedure. Min-naħa tiegħu il-Ministru Xkembri qal il-Kummissjoni Ewropea kkonfermat kemm minkejja l-inċertezzi internazzjonali Malta tieħu l-aħjar deċiżjonijiet fi strateġija ċara biex l-andament ekonomiku jibqa' b'saħħtu u dawn l-isfidi jibqgħu jinelbu. L-iktar ħaġa ta' importanza narajna f'dan ir-rapport huwa li l-istess Kummissjoni Ewropea tgħid li l-growth expectations ħajibqgħu pożittivi minkejja l-inċertezza li hemm mod internazzjonali. U di turi allura ċertifikat ta' kompetenza u għaqal fit-tmexxija tal-finanzi u l-ekonomija ta' pajjiżna li qegħdin jgħidu li minkejja li hemm ħafna sfidi internazzjonali Malta qiegħda tieħu l-passi neċessarji, l-passi tajba biex dawn l-sfidi internazzjonali xorta nkunu nistgħu nelbuhom. Spjega kif l-andament b'saħħtu tal-ekonomija ta' pajjiżna u dovuta l-industri bħal gaming, is-servizzi professjonali u finanzjarji, it-turiżmu u l-IT u kemm pajjiżna għadu qed jattira aktar investiment dirett barrani b'saħħtu lejn Malta. Għalli dan it-tkabbir b'saħħtu se jkompli jsostni tul tal-gvern li baqa' li kun jista' jqassam dan il-ġid tant in-nies. Sa dan it-tant il-Ministru Caruana wkoll spjega kif l-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista du ma semmix kemm se jkun id-deficit jew id-dejn u staqsa meta l-poplu Malti wawċi se jkun infurmat dwar il-pożizzjoni tal-PN fil-qasam fiskali ta' pajjiżna. Hawn nirrefera għal 5 miżuri ewlenin tal-Kapel Xborġ u qal li bil-kalkolu li jagħmel iżid l-ispiża, id-deficit u d-dejn sal-punt li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jdaħħal lil pajjiżna fil-proċedura tad-deficit eċċessiv kieku jkun fil-gvern. Jidher bl-aktar mod ċar illi bitwettiq ta' dawk il-miżuri pajjiżna jerġa' jkollu deficit ta' iktar minn 3% u allura x'ikun ifisser dak? Ifisser li iva nerġgħu nidħlu fil-proċedura ta' deficit eċċessiv, ifisser iva li l-Kummissjoni Ewropea terġa' tiġi fuq Malta u titlob li jitneħħew is-sussidji. Nibża illi l-Partit Nazzjonalista iċedi għal dan kollu għas sempliċi raġuni li d-deficit ta' pajjiżna ser immur li l-immi 3% għal numru ta' snin u għal daqstant il-Partit Nazzjonalista ma jkollux għażla ħlief iva dak li ilu jgħid illi jikkonsidra li jagħmel li jneħħi is-sussidji fuq l-enerġija fl-aħħar isib l-iskuża billi jwaħħar fuq ħadd ieħor.